L-erba' tilef ħajtu l-anzjan ta' 67 sena minn Birkirkara li kmieni 3 filgħodu kien involut f'inċident ta' traffiku fit-triq għal Domoro fil-Marsa. L-anzjan huwa t-tieni fatalità f'inċident ta' traffiku li kellna din is-sena. Fl-istess karozza flimkien mal-anzjan kien hemm mara ta' 74 sena li wkoll ittieħdet l-isptar Mater Dei għal kura. Mill-ewwel indikazzjonijiet kien jidher li r-raġel tilef il-kontroll tal-vettura tat-tip Mercedes bil-konsegwenza li seħħ impatt mal-barrikati ta' triq. Huma ttieħdu lejn l-isptar Mater Dei fejn instab li s-sewwieq kien sofra ġrieħi serji ferm waqt li l-mara sofrit ġrieħi ħfief. Għal xi ħin l-anzjani, it-tnejn residenti Birkirkara, spiċċaw maqbuta fil-vettura tagħhom, tant li kien hemm bżonn l-intervent tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex setgħu jinħarġu. Immedjat kien l-intervent tat-tobba u l-infermiera li waslu fil-post b'ambulanza kif ukoll il-pulizija li kkontrollaw it-traffiku fiż-żona. Sfortunatament, il-kundizzjoni tar-raġel baqgħet sejra lura u miet ftit ta' sigħat ilu. Dwar dan il-każ għaddejja inkjesta mill-Maġistrat Francesco De Pasquale.